bekk bħala total issa għandna 129 cases li huma pożittivi. Dan huwa kollu sitwazzjoni fejn aħna qegħdin nistennew li l-każijiet bil-mod jibdew tilajn il fuq u propju aħna bħala strateġija ta' kontingenza qegħdin inkomplu bl-swabbing kemm nistgħu biex dawk in-nies li għandhom is-sintomi aħna nkun nistgħu nidentifikawhom fi stadju kmieni ħafna ħalli nkun nistgħu niżolawhom u nagħmlu l-contact tracing u l-kwarantina bħalma qegħdin taraw mill-eżempji ta' dawk il-każijiet li qegħdin propju nsibu. U propju bħalmettilkom ukoll aħna wieħed mill-iktar pajjiżi li għamilna testijiet li sa issa għamilna 3,819 swabs li minnhom kien hemm 2,605 li kienu fuq nies li kienu simptomatiċi minn dawk li jew il-popolazzjoni stess tkun qiegħda iċċempel u tgħidilna li għandhom is-sintomi jew inkella li jkunu propju daħlu fil-health centers, jew inkella l-isptar Materdej, u mbagħad għamilna 1,214 swabs li propju ġew bħala sentinella minn dawk in-nies li jidħlu l-isptar respiratory symptoms. Il-19 il-każ tal-lum naqsamhom f'tliet gruppi. Għandna dawk li huma relatati ma' safar, għax għandna numru ta' każijiet relatati ma' safar. Għandna gruppi ieħor li huma relatati ma' każijiet li aħna konna diġà nafu bihom, jiġifieri nkunu sibnihom bil-contact tracing, u mbagħad għandna gruppi ieħor ta' każijiet li huma mhux relatati ma' l-ebda każ li konna nafu bihom allura huma każi ta' local transmission. Nibdew minn dawk li huma relatati ma' safar barra minn Malta, għandna 8 każijiet minn dawn it-19 li huma relatati ma' travel barra, li għandna 3 każijiet li huma kienu qegħdin l-Ingilterra, għandna marra Maltija ta' 47 sena, marra oħra Maltija ta' 23 sena u għandna żewġ relatives wieħed Ingliż li jgħix hawn Malta, raġel ta' 54 sena u t-tifel tiegħu ta' 22 sena. Dawn l-4 każijiet kienu kollha ġejjin mill-Ingilterra. Għandna każ ieħor ta' marra Spanjola residenti hawn Malta ta' 40 sena li din ġiet minn Spanja. Għandna żewġ każijiet li huma relatati ma' xulxin li ġew mill-Awstrija li wieħed raġel huwa ta' 52 sena u raġel ieħor ta' 19 sena. U mbagħad għandna każ ieħor ta' marra Maltija ta' 56 sena li kienet il-Poland. Dawk huma 8 każijiet relatati ma' safar barra. Mbagħad kellna każijiet oħra li huma relatati ma' trasmissjoni lokali, però kienu relatati ma' każijiet li aħna konna diġà għamilna identification tagħhom li kienu rriżultaw pożittivi. Allura hemmhekk aħna nibdew inżidu dawk il-clusters li qegħdin naqbdu. U din hija strateġija li hija tajba ħafna għaliex meta inti tibda tagħmel il-contact tracing, hemmhekk tibda ssib dawk in-nies oħrajn li setgħu ittieħdu minn din il-persuna oriġinali. Ħalli hekk inti jkun tista' dawn in-nies tiżolhom u jekk kellhom kuntatti ma' ħadd ieħor ukoll imbagħad tibqa' tagħmel contact tracing magħhom. Għandna raġel ta' 21 sena li huwa Malti huwa residenti u dan huwa linked ma' żewġ każi oħra li konna konfermajna li qegħdin residenti fl-Aġenzija Support Residence. U hemmhekk tajjeb ngħid li sibna kooperazzjoni tajba ħafna mal-management tal-post fejn hemmhekk qiegħda sir ħidma biex tiġi contained is-sitwazzjoni anke permezz ta' kwarantina u anke tip ta' lockdown ta' dawn il-persuni biex żgur ma tkunx qiegħda tinfirex iktar. Għandna wkoll raġel Malti ta' 58 sena li huwa jiġi minn persuna li kien diġà ttestja pożittiv li kien healthcare worker. Għandna wkoll Malti ieħor ta' 36 sena li kellu kuntatt ma' persuna ieħor li kien pożittiv waqt li kien il-ġim, dawn kien ġarra l-kuntatt qabel ma jnagħlqu il-ġims. Għandna marra Maltija ta' 52 sena li wkoll riżultat pożittiva u kienet tiġi minn persuna pożittiva oħra li konna identifikajna qabel, allura hekk għandna dawn il-każijiet fejn badnihom aħna permezz ta' contact tracing u local transmission.
Mbagħad mit-19 il-każ li kellna llum għandna 7 minnhom fejn hija evidenti li hemm il-local transmission u li ma sibniex eżatti minn fejn ġew dawn il-każijiet u anqas kienu kuntatti ta' nies oħrajn mill-investigazzjoni li għamilna. Għandna raġel Malti ta' 27 sena, raġel Taljan li jgħixaw Malta ta' 38 sena, għanna healthcare worker mara Maltija ta' 24 sena, għanna healthcare worker ieħor ta' 23 sena li huwa Ċiniż però jgħixaw Malta ma kienx imsiefer, għanna raġel Malti ta' 47 sena, mara Maltija ta' 60 sena u għanna wkoll issa l-bieraħ daħalna l-isptar Mater Dei raġel Malti ta' 81 sena li dan ukoll iddaħħal l-isptar Mater Dei u qiegħed fil-kura ta' l-Infectious Diseases Unit, il-kundizzjoni tiegħu hija stabbli u tajjeb ngħidu wkoll li hemmhekk pazjenti bħal dawn li huma anzjani fejn ir-riskju ta' komplikazzjonijiet huma ħafna iktar, hemmhekk aħna dawn inkunu qegħdin insegwu s-sitwazzjoni tagħhom, però sa issa ma jidhirx li hemm komplikazzjonijiet dan ir-raġel. Tajb insemmi wkoll li l-stat mediku ta' dak il-persuna ta' 61 sena li kellu komplikazzjonijiet ta' pneumonite li kien iddaħħal iktar qabel għadu l-ITU għadu instabbli imma mhuwiex qiegħed f'qagħda kritika. Allura, issa bħal mettilkom il-bira kellna numru żgħir ħafna ta' każijiet, però dak kważi ma tantx jgħod fl-istatistika għaliex aħna nafu li l-każijiet ħajbqgħu bil-mod tilajn u l-iskop tagħna għal kemm jista' jkun ir-rata tibda tila bil-mod u kemm jista' jkun nippruvaw nikkontrollaw kemm nistgħu il-każijiet. Però dan ma jiddependix mill-miżuri li qed nieħdu aħna biss, jiddependi ħafna minn dak li qed jagħmel il-poplu Malti hemm barra kemm il-persuni vera segwu ir-rakkomandazzjonijiet tagħna li l-persuni kemm jista' jkun ma joħorġux, ħlief għal dawk l-affarijiet li huma bżonn jużi. Nerġa' nappella lill-employers biex kemm jistgħu jagħtu it-telework lin-nies ħalli ma jkollniex nies li huma esposti fuq xulxin. L-employers li dawk iridu bil-forsi kollhom in-nies fuq il-post tax-xogħol jagħmlu screening questionnaires kif jidħlu n-nies ħalli jekk hemm xi ħadd li hu simptomatiku mill-ewwel jintbagħat id-dar ħalli ma jkunx ta' riskju lil ħadd ieħor. Importanti ħafna li jekk xi ħadd ikollu sintomi anke jkunu ħfief għaliex ħafna mill-każijiet li qed ikollna jkunu sintomi li huma vera ħfief. Importanti ma toħorġux imma ċemplu l-111 u aħna nkun nistgħu nigwidawkom u fejn ikun hemm bżonn anke nagħmlu swabbing. Kulħadd jista' jagħmel il-parti tiegħu. Din hija katina fejn qiegħda tinfirex il-mart minn persuna għall-oħra. Ġifri, kull persuna qed jarana u jismana llum jista' jkun hu li jwaqqaf din il-katina. Allura jekk naħdmu kollha flimkien, jirnexxilna innaqsu l-impatt ta' din il-virus li qed jinfirex. Grazzi. Il-każi għad żewġ persuni mfejqaw jekk huwa dan il-każ. Qegħdin jagħmlu domanda għaliex ir-rata ta' fejqan sa issa minkejja li dawn kollha jinsabu f'sitwazzjoni stabbli għadha 2. Dik l-ewwel domanda. It-tieni domanda kien hemm ukoll testijiet tal-antibodies qegħdin jgħidulhom u possibilment dawn jistgħu jiggejġjaw ukoll il-preżenza tal-virus fost nies li diġà kellhom il-virus u jkunu fiequ. Hemm possibilità li anke f'sezzjoni tal-popolazzjoni Maltija jsiru dawn it-testijiet. Meta aħna jkollna każi li huma pożittivi, tajjeb aħna naraw minn meta huma jibdew jgħaddulhom is-sintomi mbagħad nerġgħu nittestjawhom. Tajjeb, jekk inti jkollna riżultat li huwa negattiv hemmhekk u mbagħad nerġgħu nagħmlu t-test u li jkun 24 hours apart, jekk joħroġ negattiv ieħor hemmhekk dik toħroġ bħala definition ta' persuna li jkun recovered li huwa fieq tajjeb. Però dik hija indikazzjoni li dak il-persuna m'għadux qed jittrażmetti il-virus, allura il-virus ma jkunx qed jimmultiplika ġa fih anqas. Ħafna nies idumu milli jkollhom dawn it-2 consecutive results negative minn diversi raġunijiet. Jiddependi kemm oriġinarjament inti kellek load ta' virus ġal-persuna. Però jiddependi ħafna wkoll minn kemm il-ġisem tal-persuna ikun jista' jellimina il-virus minn ġa fih. U kemm il-persuna jellimina l-virus minn ġa fih jiddependi ħafna mbagħad minn fuq il-persuna.
speċjalment l-età. Pereżempju aħna nafu li inti fit-tfal żgħar idumu ħafna iġorru dan il-virus. U l-istess fl-anzjani wkoll idumu iktar iġorru dan il-virus għaliex l-abilità tal-ġisem tagħhom biex ineħħu l-virus tkun bdiet tnaqqas. Tiddependi ħafna wkoll kemm il-persuna huwa healthy minnu nnifsu. Allura hekk l-appell tagħna huwa li l-persuni jieklu dieta healthy li hija tajba u kemm jista' jkun jagħmlu attività fiżika. Nistgħu nsibu diversi modi anka kif nistgħu nagħmlu attività fiżika fl-ambitu anka tad-dar tagħna fejn inti tista' tkun fuq il-bejt, tista' tmur fil-btieħi, għandek diversi postijiet u l-persuna jista' jibqa' attiv ukoll. Fuq test liħor li semmejt, Iva, għadin nħarsu lejn li jistgħu jsiru studji ta' jirdu serology fejn inti tieħu testijiet biex tara il-livell tal-antibodies fin-nies, allura hemmhekk tkun tista' tiggejġja kemm fil-fatt persuni seta' kellhom l-infezzjoni għaliex inti tibda tara dawn l-antibodies ġifri s-soldati li timbena kontra l-infection ħalli tara jekk għadhom xemm jew le. Allura hemmhekk ikollok indikazzjoni ta' x'qed jiġri fil-komunità anka fi ftit żmien fil-passat li jkun għadda. Mela, ġifieri qed tikkonferma li issa qatt għandna żewġ każijiet ta' fejqan. Mela, kemm hemm minnhom ġifieri f'qagħda gravi, huwa dak l-anzjan biss li qiegħed f'qagħda gravi. Mela, għandna dal-raġel pal-medna ta' 61 sena li huwa f'sitwazzjoni ta' kondizzjoni medika li hija instabbli. Tajjeb, għaliex hu kellu komplikazzjonijiet u qed jinżamm fl-ITU. Tal-aħħar, dal-aħħar jumejn titkellmu dwar peaks. Bħala soprintendenza qed tippjanaw li tagħmlu sptar li jkun nies fi żmien 8 ġimgħat u emmet titkellem dwar ottimizmu li ngħaddu minn dil-buraxka fi 3 xhur. Kemm qed tisma' li ħajdu ma jasal dan il-pik? Bħalissa huwa diffiċli ħafna li tgħid eżatti meta jasal il-pik. Lan tagħna bħala strateġija hija li aħna kemm jista' jkun aħna innaqsu l-ammont ta' nies li jkunu morda at any one point in time. Għaliex hemmhekk inti iżjed ma tnaqqas in-numru ta' nies li huma morda għandek żewġ benefiċċji, waħda minnhom inqas ma jkollok nies morda at any one point in time, inqas tiġi trasmessa lil ħaddieħor. Barra minn hekk ukoll inti jkollok is-sistemi tas-saħħa li jistgħu jikkopjaw bil-burden li jkun hemm minħabba li inti tkun trid tikkura ċertu persentaġġ tal-popolazzjoni li jiġu affettwati. Irridu niftakru li l-mart li ieħor il-bżonnijiet oħra ta' emerġenza ta' saħħa tal-popolazzjoni tagħna xorta għadhom hemmhekk, allura aħna xorta rridu nibqgħu nagħtu l-kura u dan hija sitwazzjoni fejn inti għandek iktar domanda fuq ir-risorsi u għalhekk li aħna qed nagħmlu tħejjiet kollha preparamenti kollha biex ikollna sodod biex inkun nistgħu nikkejterjaw ma' din id-domanda li tkun mistennija. Carl Sofardi, the most independent. I have 2 questions. So with regards to the bus driver that had tested positive, we are aware that some measures were taken by the Malta Public Transport and also by the health authorities. But some people are still a bit skeptical about using the bus. So what will you do to reassure them? And the other question regards Frank Portelli's suggestion to use St. Philip's Hospital instead of the prefabricated hospital. Will you be considering this option, especially since it has 120 beds rather than 90? L-għanet il-lum il-press conference edha bazzata fuq il-każijiet u s-sitwazzjoni biex diskussjoni ta' x'inhija l-kontingenza ta' sodot, etc. Fir-rigward tal-mistoqsija l-oħra, tajjeb ngħidu li aħna qegħdin insegwu dejjem is-sitwazzjoni tajjeb u anka meta inti jkollok preparamenti minn qabel, ġifieri meta aħna konna qegħdin naraw li il-public transportation tajjeb huwa xi ħaġa li hija bżonn juża li għandek nies li m'għandhomx transport allura jridu jmorru għax-xogħol xorta. Aħna konna mill-bidu ħdimna ma' Transport Malta fejn aħna konna diġà bil-parir u aħna huma ħadmu fil-qrib magħna fejn bħalma rajtu il-karozzi tal-linja xorta baqgħu jaħdmu, però kienu qegħdin jaħdmu li ma jabbux daqshekk nies daqskemm kienu jitabbew nies fuqhom bħal meta qabel bdiet il-COVID. Allura dik diġà kienet pjan ta' kontingenza ħalli jekk inti jkollok persuni li setgħu kienu ma jiffilħux waqt li kienu fuq it-transport ma jgħadduwix lil ħaddieħor.
U fil-każ ta' bus driver aħna għamilna risk assessment ta' dan il-każ u rridu niftakru li dawk in-nies li jirkbu fuq tal-linja, tajjeb il-kuntatt mal-bus driver huwa minimu ħafna. U allura hemmhekk dawk in-nies li setgħu jirkbu fuq il-bus ma kellhomx riskju iktar minħabba li dan il-persuna kien infettat. Rigward il-ġiex każijiet li ġa fiqu, hemm xi repeat test li tisirhom biex taċċerta li għadhom fim il-virus għax kien hemm ċertu każijiet barra minn Malta fejn they were infected. U rigward il-rapid testing u l-antibody testing, meta tkun qed tagħmel investiment dawn it-tip ta' tests? Aħna qegħdin naraw kif nistgħu nkomplu ninvestu iktar f'testijiet, infatti anka bħala il-PCR testing li qegħdin nagħmlu dak ukoll dejjem qed nordnaw iktar PCRs biex nkun nistgħu niftħu iktar it-testijiet li għandna. U anka qegħdin inħarsu lejn tip ta' testijiet oħrajn li nkun nistgħu jkunu available biex nużawhom, però l-iktar ħaġa importanti li dawn ikunu reliable. Għaliex ftakar li għaw diversi testijiet jekk tħares fuq l-internet ħassib ħafna testijiet, però mhux kollha huma reliable. Aħna rridu test li huwa reliable u anka li jimxi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Aqda Dinjija tas-Saħħa. Smajna b'żewġ każijiet ta' nies li jaħdmu ġo spiżeriji tikkonferma dan u kemm hemm nies li qed jirrikuperaw id-dar tagħhom. Aħna kellna każ ta' persuna li kienet pożittiva li kienet pharmacy li konna konfermajna fuqha tajjeb u dawk aħna konna ħriġna wkoll appell lin-nies li kienu ġew l-ispiżerija. Ħafna minnhom ċemplulna u għamlulna risk assessment tajjeb biex aħna naraw kemm kien il-kuntatt ma' dawk il-persuni. Li għamilna huwa li għamilna contact tracing ta' nies oħrajn li kienu qegħdin impjegati fl-istess spiżerija biex naraw jekk kienx hemm iktar każijiet. Jirrikuperaw minn dan. Għanna, I can give you the statistics, instantu l-istatistika iktar u tard. Prof, dawn l-aħħar 7 każijiet li semmejt ta' trasmissjonijiet lokali, kelkom forsi ġa għamiltu xi kuntatt ma' persuni oħra fuq il-post tax-xogħol, għamiltu xi contact tracing tagħhom jiġifieri dawn 7 persuni fuq il-post tax-xogħol fejn hemm. Aħna meta jkollna xi ħadd li huwa pożittiv, naraw meta bdew is-sintomi. U aħna nieħdu bħala precautions minn ġurnata qabel ma huma bdew is-sintomi. Aħna naraw fejn kienu l-whereabouts ta' dawn il-persuni. U fejn aħna jkollna post tax-xogħol li jista' jiġi affettwat, aħna nagħmlu contact tracing ta' dawk il-persuni li kollha kienu qegħdin fuq il-post tax-xogħol. U aħna nieħdu bħala precautionary measures fuq il-post tax-xogħol dejjem nieħdu naqra iktar qusa tajjeb ħalli nkunu żgur speċjalment f'postijiet fejn ikun hemm ħafna nies. Għawċi ġiri għamilt l-appell tijak biex persuni bħal anzjani dawk vulnerabli ma joħorġux. Illum għandna każ ieħor ta' anzjan ta' 80 sena li ħadha minn trasmissjoni lokali. X'inhu l-messaġġ tiegħek mill-ġdid għal dawk l-anzjani li għandna narawhom joħorġu barra sport? Iva, bħala jekk tħares lejn it-toroq ta' Malta, ħafna qegħdin naraw li t-toroq huma ħafna vojta, però jekk tħares lejn ċertu pjazzett għadna sfortunatament qegħdin naraw nies li speċjalment l-anzjani li għadhom qegħdin jiltaqgħu. Aħna nifmu li huwa diffiċli li persuna jingħalaq ġad-dar tiegħu forsi ma jkollux kuntatt ma' nies oħrajn, però l-fatt li qegħdin imorru fil-pjazzett u jiltaqgħu ma' anzjani oħrajn jista' jkun li hemmhekk ħajiltaqgħu mal-virus. Allura l-appell tagħna huwa biex in-nies joqogħdu ġewwa. Imma l-appell huwa wkoll li l-relatives ta' dawn l-anzjani iżommu kuntatt magħhom permezz ta' telefonati u anke importanti ħafna li aħna noffrulhom dawk is-servizzi li għandhom bżonn bħal pereżempju ikel li ħajkollhom bżonn. Allura hawnhekk aħna għandna di solidarjetà li hija importanti ħafna, speċjalment ma' nies li huma propju vulnerabbli. U għalhekk huwa l-appell tagħna biex l-anzjani nipproteġuhom, kulħadd jista' jagħmel l-almu tiegħu, però hija nieħdu ħsieb l-iktar dawk l-anzjani u anke dawk in-nies li jbatu b'mart kroniku. Grazie.